Missier biex jgħallem lill-ibnu jaħrab minn nies żiena, qallu: ikollok kannistru mimli tuffieħ tajjeb. Issa, jekk jiena nqiegħed fosthom tuffieħa ħażina, inti x'taħseb li hija ssir tajba? L-iben wieġbu li għandha ssir tajba. Il-missier quddiem ibnu qiegħed tuffieħa mħassra f'kannistru tuffieħ tajjeb. Wara ftit ta' żmien, il-kannistru sar kollu mħassar kontra l-ħsieb tal-iben xut. F'dan il-gabinett nitgħallmu kemm huwa importanti li noqogħdu attenti ma' min nagħmluha u mingħand min nieħdu parir. Il-qawl Malti jgħid: għejdli ma' min tagħmilha u ngħidlek x'int. Għalhekk bniedem għaqli jfittex li jagħmilha ma' persuni għaqlin u jieħu parir mingħand min huwa aħjar u ikbar minnu. Inqas ma titkellem, ikbar ikun il-kwiet ta' moħħok. Żomm f'kollox l-ordni biex ma jkollokx raġun titfixkel fl-affarijiet tiegħek. Meta l-kuxjenza turik li hemm ħażen, la tagħti qatt widen għad-dnub għax ikollok tindem. Hija ħaġa ħażina wisq li inti tieqaf fuq ħsieb wieħed għax hemm periklu li titlef rasek. Jiżbalja bl-ikraħ min jibdel il-paċi ta' qalbu ma' ħwejjeġ oħra.